Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Is-salib nassoċjawh mal-għajt minħabba r-rebħa ta' Ġesu fuq il-mewt permezz tal-qawmien tiegħu. Iżda mhux minn dejjem kien simbolu tal-fidi nisranija. Is-simboli li kienu jużaw l-ewwel insara biex identifikaw lilhom infushom ma' Kristu kienu l-ħaruf, l-ankra u anke l-ħuta. Imbagħad kien fi żmien l-Imperatur Kostantinu li s-salib beda jintuża bħala simbolu tal-fidi nisranija wara li kellu viżjoni ta' salib bil-kliem b'dan is-sinjal inti tirbaħ. Bl-immaġni tas-salib nirriflettu fuq il-brutalità tal-mewt ta' Ġesu u forsi nibdew nsaqsu lilna nfusna għaliex Alla permetta li ħallih imut b'dak il-mod minflok jeqret l-dewwa tiegħu. Nafu però li kien neċessarju fil-pjan ta' Alla li jmut biex jirbaħ it-tajjeb fuq il-ħażen. Kienet liva ta' Ġesu għall-passjoni li meta possibbli li jkun hemm konnessjoni bejn id-dinja u l-ġenna. Għalhekk is-salib mhux biss simbolu, imma permezz tiegħu niftakru fil-passaġġ li kelli jgħaddi minnu Ġesu sabiex inħaffru id-nubiet. Mingħajr il-maħfra id-nubiet iwasslu għall-mewt u din hija salvazzjoni li fil-mixja tal-fidi itina tama ħajja ġdida. Ma nafx intom, meta jiena nirċievi aħbar tajba, inkun irid naqsamha ma' kulħadd. Bl-istess mod, aħna msejħa naqsmu l-fidi meta madwarna bħala esperjenza ta' tama, ferħ, paċi u dawl, anke wara li għaddi r-Randan. Matul is-sena għandna l-opportunità li nkunu xhieda tal-imħabba ta' Ġesu li wasletu jagħti ħajtu għalina biex ikun jista' jkollu relazzjoni ma' nal-midinbin. Kemm jien konxja mid-differenza li jista' jagħmel f'ħajti Ġesu jekk nemmen li mitarija biex nesperjenza l-ħajja ta' dejjem. Xi tfisser għalija li kolli relazzjoni ma' Ġesu u ngħix bħala persuna ħielsa f'mħabba u l-verità.